B'reazzjoni għall-emendi ġodda fil-liġi li għadhom kemm tħabbru bilan li jkunu protetti aktar l-uffiċjali pubbliċi waqt il-qadi ta' dmirijietom, il-Police Officers Union qalet li dan kollu għandu jibgħat messaġġ ċar ta' dixxilpina. Nhar l-erba' filgħodu tħabbar mill-Ministru Bajrin Kamilleri kif l-emendi se jistrieħu fuq 3 pilastri prinċipali f'kawżi ġudizzjarji relatati, fosthom li mhux se jibqa' jkun hemm l-għażla li tingħata sentenza sospiża filwaqt li se jiżdiedu l-minimi u l-massimi tal-pieni kemm għal sentenza ta' ħabs u kif ukoll tal-multi kontra min jinstab ħati. Fost l-emendi proposti hemm dik fil-każ meta tali offiżi jinkludu vjolenza pubblika bil-pina ta' priġunerija tiżdied sa massimu ta' 7 snin u l-multi sa massimu ta' 25,000 euro. Fuq il-medja soċjali l-Police Officers Union laqad mod pożittiv dawn il-miżuri li se jkunu qed jitresqu quddiem il-Parlament it-tnejn li ġej u qalet li huma emendi li jemmnu fihom u li wkoll imbuttawhom il-qudiem. Il-Union sostniet ukoll li kien importanti ferm li tfassil ta' din il-bidla sar wara konsultazzjoni wiesa' kemm mal-Pulizija kif ukoll mal-unions li jirrappreżentaw lill-uffiċjali. Dawn l-emendi issa jingħaqdu ma' kullana twila ta' investimenti li saru fil-forzi dixxiplinati fl-aħħar snin, fosthom biftehim settorjali ġdid u titjib fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema. Da minn barra għodda ġodda bħal body cams li huma ta' neċessità għall-uffiċjali meta jikkonfrontaw nies fil-pubbliku, flimkien ma' aktar taħriġ u anka uniformijiet ġodda. Anka l-Malta Police Union tkellmet dwar dawn l-emendi fuq il-paġna ta' Facebook tagħha, tennit li l-emendi li ħabbar il-Ministru responsabbli se jfissru protezzjoni akbar għal kull uffiċjal.